L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tad-Dewteronomju. Mosè kellem lill-poplu qal: U issa Iżrael, għatu widen għal-liġijiet u l-ordnijiet li qiegħed nallimkom tagħmlu, ħalli tgħixu, u teħtlu tieħdu l-art li se jagħtikom il-mulej Alla ta' missirijietkom. La żżidu xejn ma' dak li qiegħed nordnalkom u lanqas tnaqsu minnu. Qisu li tħarsu liġijiet tal-mulej Alla tagħkom, bħalma qiegħed nagħtihomkom jien. Ħarsuhom u għamluhom, għax hekk tidhru qorrief u għaqlin f'għajnejn il-ġnus li kif jisimgħu b'dawn il-liġijiet kollha jgħidu m'hemmx poplu ieħor għaref u għaqli għajr dan il-ġens kbir. Għax liema ġens hu hekk kbir li għandu l-Allat hekk qrib tiegħu daqskemm hu qrib tagħna l-mulej Alla tagħna, kull x'ħin insejħulu. Jew liema ġens u hekk kbir li għandu liġijiet u ordnijiet hekk sewwa daqs dak kollu li fiha din il-liġi li qiegħed nofrilkom illum jien. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min jgħix bl-ħtija u jagħmel it-tajjeb, min jgħid is-sewwa f'qalbu, min ma jqasqas bil-sienu. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min ma jagħmilx deni lil ġaru, min ma jajjarx lill-għajru, min ma jistmax lil bniedem ħażin imma jweġġaħ lil dawk li jibżgħu mill-mulej. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? Min jislef u ma jitlobx imax, u ma jixxaħħamx kontra minu bl-ħtija. Min jagħmel dan qatt ma jitħarrek. Mulej, min jammar fid-dar tiegħek? It-tieni qari. Qari mill-Littra ta' San Ġagbu Apostlu. Eżjis, kull ħaġa tajba li tingħata u kull don perfett jiġi mis-sema, jinżel mingħand il-Missier, l-għajn tad-dawl, li fih ma hemm ebda tibdil u anqas del ta' tidwir. Għax ritu wilidna bil-kelma tal-verità biex inkunu l-ewwel frott tal-ħlejjaq tiegħu. Ilqgħu bil-ħlewwa l-kelma imħawla fikom li tista' ssalvalkom ruħkom. Kunu intom dawk li jagħmlu l-kelma u mhux tisimgħuha biss u hekk tqarqu bikom infuskom. Quddiem Alla u missierna ir-reliġjon ġenwina u bla teba hija din: iżżur l-iltiema u r-romol fl-hemm tagħhom u żżomm ruħek bla tinġis il-bogħod mid-dinja. Il-kelma tal-mulej. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien il-Fariżej u xi wħud mill-kittieba li ġew minn Ġerusalemm inġabru ħdejn Ġesu u raw li xi wħud mid-dixxipli tiegħu kienu qegħdin jieklu b'idejhom mhumiex indaf, jiġifieri mhumiex maħsulin. Għax il-Fariżej u l-Lut kollha biex iħarsu tradizzjoni ta' missiriethom ma jmissux ikel qabel ma jkunu ħasslu jdejhom sewwa. Hekk ukoll wara li jerġgħu lura mis-suq ma jeklux jekk ma jinħasslux. U għandhom bosta drawwiet oħra li baqgħu marbutin magħhom minn żmien għal żmien bħalma huma l-ħasir tat-tazzi u tal-buqari u tal-ktieli tal-brons. Mela il-Fariżej u l-kittieba staqsewh: dan l-għala id-dixxipli tiegħek ma jġibux ruħhom skont it-tradizzjoni ta' missiriethom imma jieklu b'idejhom mhumiex indaf. Iżda hu weġibhom: sewwa ħabbar Iżajja fuqkom, jan jistgħu jiġbieħor. Bħalma hu miktub: dan il-poplu
biex xuftejn biss jagħtini ġieħ, imma qalbhom hija l-bogħod minni. Firħa l-qima li jagħtuni. Jgħallmu dottrina li mhijiex għajr preċetti tal-bnedmin. Hekk intom twarbu l-komandamenti ta' Alla biex tħadnu tradizzjoni tal-bnedmin. Reġa' sejjaħ in-nies leħ u qalilhom: isimgħuni intom il-koll u ifhmuni. Ma hemm xejn minn barra li meta jidħol fi bniedem itebbew. Imma dak li joħroġ minn ġol bniedem dak li jtebba lil bniedem. Għax hu minn ġewwa mill-qalb tal-bniedem li joħorġu l-ħsibijiet tal-ħżiena: żina, serq, qtil, adulterju, reba, ħażen, erq, libertinaġġ, ejra, malafama, supervja u bluwa. Dal-ħażen kollu minn ġewwa joħroġ u jtebba lil bniedem. Il-kelma tal-Mulej.